Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesenna u qaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, il-Magħmudija ta' Ġesu. Ġesu niżel fl-ilma biex jiġi mammet minn Ġwanni u laqa l-isfida tal-Missier u kien jaf li se jkollu jsofri minn flokna u li s-sofferenzi tiegħu se jwasslu għal maħfra ta' dnubiet u kien jaf li kien re imma t-tron tiegħu kien se jkun is-salib. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, it-tieġ ta' Kana. L-ewwel miraklu ta' Ġesu sar possibbli minħabba l-imħabba soda u l-fidi ta' Marija f'bina Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina,
la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, ix-xandir tas-saltna. Kristu ġie biex iġib il-paċi u l-maħfra lill-bnedmin. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak.
imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, it-trasfigurazzjoni. Ġesu iwassal id-dixxipli tiegħu fuq muntanja għolja fejn ittrasfigura lilu nnifsu qudiemhom. Pietru jixtieq li 3 tinet jinbnew għal Ġesu u għal żewġ persuni li jakkumpanjawh sabiex kulħadd ikun jista' jasal jarhom. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semak daflak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġri, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-malej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, it-twaqqif tal-Ewkaristija u tas-saċerdozju. Jiena il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema għda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina irid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, ta' ħnina ħajja ħluwa ta' matana. Slim għalik li kinajtu aħna t-rufnatu li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lina dawk lajnin tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnamenti lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnobietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purkatorju. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bl-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu fis-slim. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistriħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Santu Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żed safja, itlob għalina, Om li żiet nadifa, itlob għalina, Ommu verġni, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġib, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull qima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok sita, itlob għalina, xebba kollok knina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, ammara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, ammara ta' kull grazzja, itlob għalina, ammara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saqqa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mlej, ħaruf talla li tneħħi dnubit tad-dinja, ismana nitolbuk mlej, ħaruf talla li tneħħi dnubit tad-dinja, ħenna lina, taħt il-ħarsin tiegħek nistkellmu mqazzom Alla, twarab x'talbna fil-tiġijiet tagħna, iżda ħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbirka. Nitolbu. U Alla li liben il-waħdini tiegħek bil-ħajja il-mewt u l-qawmin tiegħu, għalanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem. Għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rosarju Mqaddes tal-Verġni Marija nimxu fuq kull ma fihom u naqilu kull ma jwedu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.